mat li mal 25,000 persuna ibatu minn mart rari, fil-waqt li d-dinja medika tqis li hawn 8,000 marda rari fid-dinja. Għal dan il-Ministru Godfrey Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mas-Sinjura Michelle Muscat li se jkollha l-patroċinju onorarju għall-Organizzazzjoni Ewropea għall-Mart Rari. Il-Ministru qal li l-Gvern se jkun qed jaħdem biex jindirizza politika għal dan is-settur li għandha tkun implementata sat-tielet kwarta s-sena wara li tkun saret konsultazzjoni pubblika. Permezz ta' din il-politika se tkun qed tingħata aktar kura speċjalizzata u aktar kontinwa għal dawn il-pazjenti vulnerabbli. Il-Gvern diġa alloka fondi biex sir rapport li se jidentifika diversi fatturi li jistgħu jtejbu l-ħajja ta' persuni li jibatu minn mart rari. Minnaħa tagħha s-Sinjura Michelle Muscat tkellmet dwar il-ħidma tagħha f'dan il-qasam. Jina permezz ta' Marigold Foundation ukoll qegħdin nitlu f'dan il-qasam biex kemm jista' jkun aħna lil dawn in-nies li tant iħossuhom weħedhom nitugħhom dak is-sosten li jafu li qed nagħmlu l-efforts tagħna biex meta hekk huma jmorru barra minn Malta u jiltaqgħu ma' groups li tieħdu ħsiebhom kunu jafu li aħna ukoll qegħdin preżenti hemm għalihom. Michelle Muscat appellat biex persuni li tibatu minn dawn il-kondizzjonijiet ma jibqgħux iżolati u jsibu lajnuna xirqa biex jgħixu ħajja aħjar.